L-għajnuna għal dawk f'diffikultà qiegħda kull ma jmur tiżdied, iżda din tista' tkun aċċessibbli b'mod iktar faċli jekk entitajiet responsabbli jinvestu iktar f'proġetti teknoloġiċi. Dan kien wieħed mill-messaġġi li ħareġ waqt is-seminar ta' kellimni.com, proġett maħsub biex persuni f'diffikultajiet ikollhom fejn jiftħu qalbhom u jitkellmu ma' professjonisti fuq dak li jkunu qed jaffaċċjaw. Kim Dalli, manager tal-Fondazzjoni Vodafone li hija sieħeb tas-sit kellimni.com, mhux biss tkellmet dwar l-importanza tiegħu iżda wkoll ta' proġetti oħra. Bħal dawk fejn il-fondazzjoni taħdem kontinwament ma' entitajiet biex ikunu żviluppati apps li jiffaċilitaw il-ħajja ta' persuni b'diżabilità, tfal b'diffikultà biex jitkellmu u oħrajn. U hemm ħafna set proġetti li jistgħu jintuża teknoloġija tal-mobile, aħna għandna l-fondi, però mhux dejjem insibuha daqshekk faċli daqskemm xtaqna li nsibu project partners li magħhom nistgħu nikkollaboraw biex naħdmu b'dal mod. Il-proġetti maħsuba l sezzjonijiet partikolari tas-soċjetà diġà qegħdin isiru f'pajjiżi oħra. B'eżempju jkun dak fejn wieħed jista' jsejjaħ għall-għajnuna f'każ ta' vjolenza domestika billi jċaqlaq il-mobile li jkollu l-app apposta. Huma servizzi li jintegraw entitajiet differenti, jintegraw pereżempju barra minn Malta li l-Pulizija jintegraw is-servizzi tal-emerġenza. Ġifieri huwa imħares mod holistiku, aħna verament nixtiequ partners, ovvjament ġovaku ma tistax taħdem, ġifieri kemm jista' jkun ikollna partners verament nixtiequ naħdmu biex noħolqu dal-proġetti għal ġid tal-komunità. Kellimni.com huwa r-raba' sit elettroniku fid-dinja li joffri servizzi ta' counseling li żgħażagħ permezz ta' sit jew app. Kull ma jmur kellimni se tibqa' tespandi l-orizzont billi minn Jannar li ġej tkun disponibbli 24 siegħa kuljum b'counselors imħarġa biex jgħinu lil dawn iż-żgħażagħ u jkollhom preżenza aktar b'saħħitha online.